Inselmilkom. Illum l-Erbgħa 5 ta' Awwissu. Il-Knisja tfakkar id-dedikazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Marija Maggiore f'Ruma. Din il-Bażilika hija meqjusa bħala l-ewwel waħda fost il-knejjes iddedikati lill-Madonna, għalhekk saret magħrufa bħala Santa Marija Maggiore. Illum imexxi l-Qudiesa r-Rużarju Patri Debono, Ġiżwita, li ġie ordinat saċerdot mill-Arċisqof fid-29 ta' Ġunju li għadda flimkien ma' 9 saċerdoti oħra. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Miegħek ukoll. Hekk illum f'din it-tifkira tad-dedikazzjoni tal-Bażilika ta' Santa Marija Maggiore ejjew nitolbu l-knejjes f'Ruma u l-knejjes kollha fid-dinja anki f'Malta dedikati lil Santa Marija u nkomplu nitolbu biex bħal Marija aħna wkoll nikbru fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbin u taħfrilhom, Mulej ħniena. Mulej ħniena. Int ir-raj tajjeb li taraf in-naċ tiegħek, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa, Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Warrab minn quddiem għajnejk Mulej il-ħtijiet tal-poplu tiegħek biex aħna li m'għandniex ħila noġbuk b'dak li nagħmlu aħna insalvaw bit-talb ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien oraklu tal-Mulej, jien inkun Alla tat-tribujiet kollha ta' Iżrael u huma jkunu l-poplu tiegħi. Dan jgħid il-Mulej, il-poplu li ħeles mis-sejf sab ħniena fid-deżert, Iżrael terraq lejn il-mistrieħ tiegħu. Mill-bogħod il-Mulej derlu, bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewwa tiegħi irfajt għalik. Jien nerġa' nwaqfek fuq riġlejk, oxebba ta' Iżrael, u inti tieqaf. Terġa' tiżejjem bit-tnabar tiegħek u toħroġ tisfen fer-riħa. Terġa' tħawwel id-dwieli fuq il-muntanji tas-Samarija. Il-bdiewa tiegħek iħawlu u jiġbru l-ewwel frott. Għax jassal jum meta fuq il-muntanja ta' Efraim l-assiesa jgħidu u jgħidu: Umu, ejjew nitilgħu Sion għand il-Mulej Alla tagħna. Għax dan jgħid il-Mulej, għannu bil-ferħ għal Ġakob, selmu lill-ewlieni fost il-ġnus, xandru, faħru u niedu. Il-Mulej salva l-poplu tiegħu, il-fdal ta' Iżrael. Il-kelma tal-Mulej, inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Ngħidu flimkien, il-Mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Il-Mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Issimgħu ġnus kelmet il-Mulej, xandruha l-bogħod fil-gżejjer u għejdu. Dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Ngħidu flimkien, il-Mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-Mulej feda lil Ġakob, ħelsu minit wieħed aqwa minnu. Qatt jiġu u jannu fuq l-għolja ta' Sion u wiċċhom jiddi minħabba t-tiba tal-Mulej. Ngħidu flimkien, il-Mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu.
Jifirħu ġbejbiet bis-sfin, jifirħu iż-żgħażagħ u xjuħ. Jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara l-hemm tagħhom. Ngħidu flimkien il-Mulej iħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Profeta kbir hawn fostna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ħareġ minn hemm u telaq lejn Tir u Sidon. U ħarġet waħda mara Kananija minn dawk l-inħawi. U qabdet tajjat u tgħid: Ħenna lija Mulej bin David. Binti għandha fiha xitan u madura ħafna. Iżda hu ma weġibiex kelma. Resqu lejh id-dixxipli tiegħu jitolbuh u jgħidulu: Eħles minna għax ġejja tajjat warajna. Iżda hu qalilhom: Ma ġejtx mibgħut ħlief għan-naċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Iżda hi resqet, inxteħtet qudiemu u qaltlu: Enni Mulej. U weġiba: Mhux sewwa tieħu l-ħobż tal-ulied u tixtu lill-ġriewi. Hekk hu Mulej qaltlu. Iżda l-ġriewi wkoll jiklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidinhom. Imbagħad wieġeb Ġesu u qal: Mara, il-fidi tiegħek kbira, ħajsirlek kif tixtieq. U minn dak il-ħin stess binta fieqet. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Hekk naħseb illi l-qari tal-lum joffrilna talima kbira u sempliċi fl-istess ħin. Nitalmu minnhom x'inhu l-frott ta' min jittama u jemmen falla. Hekk fl-ewwel qari naraw kif Alla iwiet lil-Lut li kienu fil-jasar dak iż-żmien meta jikteb il-Profeta, il-Lut kienu fil-jasar. Jgħidilhom biex jekk jittamaw fih ser jerġgħu lura fl-art imweda tagħhom. Fil-fatt il-qari isemmi Iżrael ħajterraq lejn il-mistrieħ tiegħu. Anki fis-Salm naraw immaġni sabiħa ta' Alla li hu ħsieb u jħenn għal min jittama u jemmen fih. U bħal raj li jħares il-merħla tiegħu u jreġġaħħa lura lejn il-maqjel, hekk jagħmel mal-poplu tiegħu u jagħmel magħna l-koll. Fil-Vanġelu nisimgħu b'din il-mara li għandha fidi qawwija ħafna li għalkemm mhijiex mara ludija, il-fidi tagħha twassalha biex binta tinħeles mill-ħakma tax-xitan. Fidi insistenti konna ngħidu li tibqa' tgħid il-Ġesu biex tfejqilha l-binta, li tolqot lil Ġesu u minħabba din l-insistenza tagħha tbiddillu fehmtu u jiddeċiedi li fejaq il-binta. Hekk aħna wkoll nitolbu biex bħal din il-mara u bħal Lut ikonna il-fidi u t-tama falla. Mhix bħal Madonna aħna wkoll inkunu nies ta' fidi u tama kbira. Fidi li timbuttana biex nitolbu anki forsi kultant b'insistenza għax fl-aħħar Alla verament ħajatina dak li verament huwa tajjeb u taġid għalina. Ntobbu wkoll it-tama biex ma naqtawx qalbna fid-diffikultajiet. Forsi diffikultajiet li qegħdin ngħixu bħalissa f'dan iż-żmien diffiċli u anke forsi f'diffikultajiet li jiġu fil-futur. Ejjew ma nitilfux it-tama tagħna falla għaliex hu bħal raj li hu ħsieb il-merħla tiegħu ħajjieħu ħsieb lilna wkoll.